Il-Partit Nazzjonalista hu l-aqwa għodda biex nirrestawraw l-integrità fit-tmexxija tal-pajjiż. Dan għaliex il-Partit Nazzjonalista jmexxi l-politika tal-idejat u jemmen verament fil-prinċipju bażiku tal-ġid komuni. Sostna dan il-President tal-Forum Opportunitajiet Indaqs tal-Partit Nazzjonalista Jamie Vella meta ndirizza attività politika fir-Raba' Għawdex. Huwa kompla li l-politiku ma jagħtinix id-drittijiet iżda hu obbligat li jelimina l-inġustizzji. Il-politiku hu minnu ma jtinix id-drittijiet, iżda bid-dmir lejna huwa obbligat li jelimina l-inġustizzji u jara li kull membru tas-soċjetà jingħata l-assistenza sabiex jilħaq il-potenzjal tiegħu b'rispett sħiħ lejn id-dinjità tiegħu. Illum fil-Partit Nazzjonalista taħt Bernard Gregg nara rieda ġenwina u dik hija l-kelma fil-qofol ta' kollox, ġenwina. Jamie Vella qal li hu żbaljat li min b'arroganza jaħseb li għandu xi ownership fuq id-drittijiet ċivili u għar minn hekk jinqeda bl-istess drittijiet ċivili biex jipprova jagħti l-iskandlu. Huwa għalhekk kompla Jamie Vella li hu konvint aktar minn qatt qabel li postu hu fil-Partit Nazzjonalista. Għalhekk inħoss li posti huwa fil-Partit Nazzjonalista fejn dejjem ħassejtni liberu li niddiskuti, fejn jekk hemm xi nuqqas taqbil naf li huwa r-riżultat ta' konvinzjonijiet sinċiri. U fejn fuq kollox, id-dialogu liberu huwa l-qofol wara l-proposti ta' dan il-partit. U appella li kull min għadu imweġġa b'xi pożizzjoni li setaħa jew naqas milli jieħu l-Partit Nazzjonalista fil-passat u tenna li l-Partit Nazzjonalista evolva u qed jiġġedded u l-preżenza tiegħu ixida ta' dan. Jien nifhem il-weġġat tagħkom. Jien magħkom qsamt l-istess weġġat. Però illum qiegħed hawn biex ngħidilkom li dan il-partit tgħallem mill-iżbalji tiegħu. Qiegħed jivolvi, jiġġedded u l-preżenza tiegħi hawn illum hija prova ta' dan it-tiġdid. Tħallu l-ħadd jgħidilkom li l-identità tagħkom għandha tiddetermina il-kulur politiku tagħkom. Tħallu l-ħadd min joġġezzjonakom u jipprova jinsinwa li għandkom xi obbligazzjoni lejn xi partit. Għax dan fl-aħħar mill-aħħar jorina li għal xi wħud id-drittijiet ċivili mhumiex verament motivati mill-valuri tal-ġustizzja soċjali, il-progress u l-ugwaljanza. U temm li fil-ġimgħat li ġejjin l-FYPN se jkompli jiltaqa' ma' għaqdiet u esperti fil-qasam ta' drittijiet ċivili biex il-Partit Nazzjonalista jisma' u jkompli jsawwar u jirfina il-viżjoni u l-proposti tiegħu f'dan is-settur.